Il-qorti tal-appell ikkonfermat konfermat il-fatti u l kif il fil-kas ta' meta Toni Bezzina ordna biex ħaddima tal-gvern jindbatu jamlu xol fil każin nazjonalista ta' Zurri. L-imħallef entni Ellul il-ġimma fil-ħodu ta' deċizjoni tijaw, wara li l-perit Toni Bezzina appella mis-sentenza favur l-editur tal-Orizzont mill-qorti tal-Maġistrati. L-uniku differenza mill ewwel orti kienet dik li sentenza tal-appell sabet dikjerazzjoni mux għal kollox korretta f'paragrafu wieħed u ta' dan 300 euro f'danni lill perit bezzina. Pero wara l-qorti tal-Magistrati, issa anke l-qorti tal-appelli konfermat kif kien fuq ordni ta' Toni Bezzina li ħaddima tal-Gvern marru jaħdmu fil-każin tal-Partit Nazzjonalista fiż-Żurrieq. Aħbar li kienet żvelata għall-ewwel darba fil-gazzetta kulħadd tant li l-qorti tal appel innotat fis sentenza taħħa li u evidenti li meta dan il-kaz ġi fil-gazzetta kulħadd tal-21 20 april 2012, l-attur inħakem minn sens ta' paniku. Il-qorti qalet li jekk biss tista' tinterpreta l-fatt li l-perit Toni Bezzina bat għal ħaddiema li jagħmlu xogħol fil-każin u talabhom jiffirmaw dikjarazzjoni. Wieħed mill-ħaddiema saħansitra kien mitlub imur im jagħmel dan fil-jum tal-funeral tommu id li talabom bedzina kienet tejt li xol għamluħ b-mod volontarju u min Iżda il-qorti tal appel kienet ċaram. id dikjarazzjoni u l-affidavit għall-inqas f-parti minnom ma jirriflettux il-fatti kollha tal każ Għawn reġa kien innutat kif it-tlet ħaddiema marru jaħdmu fil-post għal ċertu Joseph Bordam li kien is superjur taħħom għal -omek. Borda ikkonferma iktar minn darba li talab li l-ħaddiema jamlu dan ix-xogħol fuq ordni ta' bedzinam u kien biss meta waslu żurriq li l-ħaddiema fehm mhux kellhom fi Fis-sentenza tagħha l-qorti komplit tinnota hekk. Il-qorti ssib ukoll element ta' sudditanza. Bla dubju dawn il-ħaddiema ma kellhom jitqedu f'din il-pożizzjoni. Il-qorti innutat li l-ħaddiema sabu fi sitwazzjoni fejn kellhom jagħmlu d-dikjarazzjoni u wara affidavit. Il-qorti kienet eċċaram. Meta għamlu dikjarazzjoni u għara l-affidavit il-ħaddima baxxew rasom għar-rida ta' superjuri taħħom. il t tinnota kif il-perit Toni Bedzina ikkonferma li kienu li kiteb id dikjerazzjoni li l-ħaddima u ħadhom antin li għazelu. Il-orti innotat kif kienem verżjonijiet muxċari dwar xkienu l-ħinijiet ta' xol tal l-ħaddima li xeħdu li marru jahdmu waqt il-ħin ta' xol. Fil-rapport l orizzont kienet qalet li bedzina kien talab li l-ħaddima jamlu dikjarazzjoni li xol mamluħx. Dan, meta fil-fat, kien talabom jgħidu li jamluħ min jeddom. Għal-kem anke fil-qorti rizulta li mamluħx min jeddom, dan id-detal kien bizzajt għal-qorti tal-appell biex t-kumpensa 300 euro li l fil waqt li t-konferma il-fatti ewlenin tal-kas.